Għanna l-imam fil-fat. Nieħdu naqra il-messaġġ tiegħek. Tonet, grazzi għaliex naf li dejjem tkun qiegħed hawnhekk u ġvera magħna. L-appell tiegħek illum u għaliex tħoss li tgħin daqshekk lid-dar tal-Providenza. Grazzi ħafna, għada nassib niġu kull sena għax dinja kawza nobli u meta najxu fl-imkien f'dan il-pajjiż. Nassib l-umanità hija komuni bajnitna. Allura nixti u nappella lil kulħadd li jgħix f'dan il-pajjiż li ejju fl-imkien natu semna għal din kawza nobli li huwa biex ninservu l-umanità. U ma jistax ikun l-aħjar mod biex nibdew is-sena il-ġdida. Għax l-ewwel ġurnata hija tant importanti, għax meta nitolbu lil-mulej u anke najnu lill-umanità lil ħutna bnedmin li huma fil-bżonn, nibdew is-sena on a positive note. Allura dan huwa importanti ħafna u meta nibdew b'dan il-mod, żgur Alla li huwa ħalli tagħna jagħtina premju mill-aħjar matul is-sena kollha. U jien nixti ngħid xi ħaġa żgħira oħra li Alla jgħid fil-Koran imqaddes li wa fi amwalihim haqqul lis-sa'ili wal-mahrum. Jiġifieri dawk li huwa sinjuri jew jistgħu jaffordjaw fi ġidhom hemm ukoll għal dawk li ma jistawx li ma jkollhomx biżejjed. Hemm ukoll portion għalihom. Meta nagħmlu ġid għal ħutna li huma fil-bżonn, ma nagħmlux favur lilhom, imma dan huwa dritt tagħhom u dover fuq spallejna sabiex nagħtu minn dak li għandna ftit lil ħutna li huma fil-bżonn. Allura dawk li iċemplu jew jagħtu semna jien ngħidilhom li dan huwa dritt tad-dar tal-Providenza fuq spallejna ejjew flimkien nagħmlu din il-maratona mill-aħjar. Imma, qabel ma tieqaf, nixtieqek dejjem tgħidilna quote, tiftaħ qalbek. Nixtieqek tgħidilna x'kull sena ngħidu vera sabiħa. Dak li meta tirċivi timla jdejk u meta tagħti timla qalbek. Illum naħseb appell tiegħi għal kulħadd li qed jismana ejja imla qalbek illum. Grazzi ħafna imma. Sakemm beda jitkellem it-telefon ma bedix jaqaflek, beda jirrispondulek. U dak verament dak il-klim li għattint verament il-barka vera bdiet tiġi hawn. Għax qas beta jaqaf. U minn ukoll nixti naguralkom is-sena tajba lil kulħadd lil kull wieħed u waħda minna li jgħix f'dan il-pajjiż tant sabiħ jalla jagħtikom saħħa, barka u paċi. Grazzi ħafna lilkom ukoll, verament messaġġ verament sabiħ u Rasil, kemm hu sabiħ ġbal li tara hawnhekk nies jirrispondu telefon, mhux nies Maltin biss, imma hawnhekk unjoni kulħadd flimkien. Dik xi ħaġa sabiħek li l-Maltin għandna dejjem inkunu flimkien u dawn minn pajjiż differenti l-lum il-ġurnata joqgħdu Malta, all right, imma ara kemm imiss il-qalb tagħhom biex jgħinu lid-dar tal-Providenza. Ivan, qatt jubija għal ġid, m'hemmx nazzjon. Ekku, importanti. M'hemmx minn fejn int il-tjubija u l-ġid huwa xi ħaġa komuni li aħna flimkien meta ninaqdu pereżempju bħal din l-okkażjoni, irrilevanti minn fejn aħna ġejjin, hija xi ħaġa komuni li aħna bħala bnedmin għandna dejjem ninaqdu flimkien biex ngħinu l-batut u għalhekk huwa tajjeb illi nies bħall-imam u d-disċipli tiegħu jiġu hawnhekk kull sena dawn jiġi jippreparaw anke l-ikel minn butom, jiġu dar ta' Providenza, jippreparaw l-ikel minn butom tajjeb biex jitimgħu il-volontira biex ikomplu jistgħu għaddejjin. Għax jafu, għax jifmu li hija xi ħaġa tajba. U intom ukoll mid-dar qegħdin tifhmu kemm hi xi ħaġa tajba din id-dar ta' Providenza, kemm